Il-Prim Ministru ħabbar li l-għajnuna li qed tingħata lin-negozji fil-ħlas tal-pagi tal-ħaddiema se tibqa' tingħata. Dan ifisser li n-negozji li se jerġgħu jiftħu nhar it-tnejn se jibqgħu jirċievu lotja ta' 800 euro fix-xahar għal paga ta' ħaddiem. Dr. Abela spjega li din l-għajnuna ser toffri l-appoġġ meħtieġ sabiex in-negozji jerġgħu iqumu fuq saqajhom f'dawn iċ-ċirkostanzi straordinarji. Nemmnu li l-ġustizzja titlob li dan il-wage supplement jibqa' jitħallas sabiex jagħti l-aqwa possibilità lin-negozji tagħna biex jidħlu għan-normalità mingħajr ma jkollhom pressjonijiet żejda fuqhom u jkollhom fl-istess waqt dak is-sostenn finanzjarju, l-istess sostenn finanzjarju li jkollhom il-ħaddiema tagħna sakemm wieħed jerġa' lura għal din in-normalità ġdida. Robert Abela spjega kif fil-waqt li din l-għajnuna ma tistax tibqa' għaddejja b'mod indefinit, il-ħlas ser jibqa' għaddej għal medda ta' żmien sakemm il-Gvern jara li jkunu ġew salvagwardjati l-impjiegi u l-ekonomija tkun marret għal normalità ġdida u tqum fuq saqajja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.